Il-ġustizzja hija essenzjali għal kwalità ta' ħajja tajba u llum in-nies qed jippretendu bidritt kwalità ta' ħajja aħjar. Hekk stqarr il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi li spjega kif ta' kuljum qed tkompli toħroġ l-inkompetenza ta' gvern li hija u spjega kif il-Maltin qed ibatu tnaqqis fil-kwalità tal-ħajja anke biddew minn eżaġerat fil-qrati. Azzopardi refera l-aktar skandlu reċenti f'pajjiżna l-iskandlu Las Vegas li kompla ta' daqqa lir-reputazzjoni fil-qasam finanzjarju. Mhijiex ġustizzja li l-Prim Ministru ta' pajjiżna jiddefendi l-ħtif tal-istituzzjonijiet minn kriminali korrotti u l-bażużli tagħhom. Ftit ġranet ilu l-ġimgħa li għaddiet il-Prim Ministru jiddefendi l-Ġew Kuxkiri li minħabba fi ħeluf ta' impjiegi fil-qasam ta' servizzi finanzjari huma medda taħt id-dida mela dawn mhux nies qaddemmu l-laħam. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista, waħda minn serje ta' konferenzi brabta mal-budget u 12 pilastru li fuqu sejjes il-pjan soċjo-ekonomiku il-Partit Nazzjonalista. Fl-istess konferenza l-President tal-Forum Opportunitajiet Indaqs tal-Partit Nazzjonalista Graziella Tartprevi saħqet li l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal kwalità ta' ħajja aħjar tinkludi l-aspetti kollha tal-ħajja tal-bniedem. Dan qalet Tartprevi huwa konformi mal-kunċett li ħaddan il-Partit Nazzjonalista li l-bniedem għandu dejjem jitpoġġa fiċ-ċentru tal-politika. Bħala partit aħna nirrikonoxxu l-importanza li l-avvanz ekonomiku li jinħoloq għandu jkun żvilupp sostenibbli fit-tul u xieraq li jilħaq lil kulħadd u li jissarraf fil-kwalità tal-ħajja ta' kull ċittadin. Isaħqet li dan mhux possibbli jekk qed ngħixu f'ambjent li mhux ideali għalina u f'kuntest fejn pajjiżna qed jara żieda qawwija fin-numru ta' persuni li qed jgħixu f'riskju ta' faqar f'dawn l-aħħar snin. Tartprevi qalet li l-weda li saret mill-Gvern Laburista s-sena li għaddiet kienet li l-ġid qed jinfirex mas-soċjetà kollha, xi ħaġa li żgur ma seħħitx. Min-naħa tiegħu Graham Bencini, President tal-Forum Professjonisti Partit Nazzjonalista, saħaq li l-Partit Nazzjonalista dejjem insista li l-politiku qiegħed hemm biex ikun ta' servizz lill-oħrajn u tkellem dwar ir-rabta bejn it-tkabbir ekonomiku u l-kwalità tal-ħajja. Ma jistax ikollna tkabbir ekonomiku sena wara sena jekk dan ma jistarrafx f'ħajja aħjar għal Maltin u għall Lawċin kollha. Sfortunatament, mill-2016 l-hawn rajna li l-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Lawċin marret għall-ar. Bencini fakkar li dan il-gvern fi 8 snin ma ħoloq lanqas settur wieħed ġdid u minflok għadu qed iserraħ biss fuq l-oqsma li ħoloq gvern nazzjonalista.